Minna uftituħor ser tibda l-edizzjoni tal-lejla ta' prime time, l-ewwel edizzjoni għal din il-ġimgħa fejn sejr inna l-qussan 2019 u niftħu dik 2020. Għal din il-ġimgħa sejr nospita mistiedna li s-sena 2019 immarkatum bisħieħ, sena li kienet żgur indimentikabbli. Għal-jom. Fil-fatt l-ewwel mistiedna tiegħi hija Polet Gafa flimkien mat-tifla tagħha Nina. Polet fil-fatt saret omm permezz tal-adozzjoni iktar kmieni din is-sena, ma Polet sejrin nitkellmu wkoll dwar il-proċess sabiex saret omm, però fuq kollox sejrin nitkellmu dwar kif ħajjitha nbidlet minn meta hawn Nina f'ħajjitha u x'vera u kif kien dan il-miliet kif qattaw il-ġurnata ta' nhar l-erba'. Sejrin niltaqgħu ma' Polet minn hawn ftit ieħor iqbgħu hemmhekk. Prime time. Et iġi mossa lilkom grazzi għal Aspirina C Valda Pastels New Santa Teca At Continental Cars Early Learning Center Sinsara Malta Gilda Bridgepoint Tonin Casa Exclusively available at Dino Fino Home Candy At Vida Maya. Serata tajba nilqakom għal Prime Time, l-ewwel edizzjoni ta' Prime Time ta' din il-ġimgħa, ġimgħa importanti immens li sejrin nagħlqu fiha s-sena 2019, però fuq kollox sejrin niftħu sena ġdida is-sena 2020. Tul din il-ġimgħa kollha sejr nospita mistiedna li għalihom is-sena 2019 kienet waħda unika, sena li ħallitilhom impatt, sena li bidlithom bisħieħ. Fil-fatt l-ewwel mistiedna tiegħi hija Polet Gafa. Hello, Polet. Hello, Nina. Hello, hello. Hello, high five. High five. All right. Xanna, Polet, kif inti? All right. L-għonet il-festet tajba. Nina, of course. Isma tistaw taqquma dawrukom. Zgur li bżejo snina mdorrija, bil-klip, id-dar, ġiviri jessa. Jessu, right, għazeju, pal zeju, so. Eżat, tara, sekam tamrelna raħbib dika. Polet, kif inti? Mux ħazin. Il-festi, kif inti għattawom? All right, ta' relax ma' Nina. L-ewwel miliet għal Nina. Eżatt. Is-siktar tard ħansaqsik naqra x'għamilna dan il-miliet jiena. Ma' Nina u nduru hemm u law. Polet, inti tal il-birthday f'Ottubru. Eżatt. Dis-sena ċċelebrajtu f'tiġranet wara li wasaltu mill-Indja inti u Nina. Ġimgħa wara li wasalt mill-Indja. Kif qattajtuh? Le, jien parti nagħti f'relax dawn l-affarijiet taf kif. Ħadta relax mat-tifla, mu nilaqa' shopping. Imma illi kelli t-tifla miegħi u tajat li mami, umden l-lamon jew tiġri warajja, jien kollu miegħi tajat li mami, għalija kien birthday li tkunu se ninsa, eżatt. Inti u Nina iltqajtu l-ewwel darba f'Ottubru. Eżatt. Però dakinhar kien l-ewwel darba li rajta jew kont rajta qabel? Le, kont rajta l-ewwel darba f'ritratti biss, ritratti u videos li kienu jibgħatulna. Imma l-ewwel darba li ntqajt ma' Nina kien flaxxa ottubru. Meta għedlek biex tiddeskrivi x'ħassejt meta rajta l-ewwel darba fir-ritratti? Qed l-impossibbli tiddeskrivi bil-kliem. Eżatt, għax tant għaddi minn emozzjonijiet, litteralment, bħal meta mara jkollha tarbija, x'in tara fidek, hija xi ħaġa li ma tistax tiddeskrivija. Ħafna ferħ, ħafna emozzjonijiet, u x'inina nagħti Nina miegħi. Il-proċess kollu li għaddejt minnu, ta' kien ħin kollu nsejtu. Kien proċess twil? Proċess jiena ħadd eżattament sena u 11 xahar. Sena u 11 xahar. Ovvjament il-proċess ikollok ħafna emozzjonijiet differenti, tilatu nżul. Kien hemm xi ħin però li tajt qalbek u kont se tieqaf? Li tajt qalbi kont se nieqaf le ġejjem kont ngħid xi darba ħa nasar u kuljum kont ngħid illum hija ġurnata eqreb għad-data li ma kontx naf li miex inti id-data tal-10 Ottubru kont naf biss fl-ewwel ġimgħa Ottubru, ġifieri ma kontx naf meta. Ġifieri anke biex tlaqt l-Indja mela ta' mara. Ġimgħa, f'ġimgħa tlajt. Battu tlajt l-Indja. Eżatt. Ġifieri jien dejjem kont ngħid kuljum hija ġurnata eqreb lej il-ġurnata li ma nafux li mija. Imma l-proċess ta' adozzjoni, Polet, x'inhu? Eżed ikollok intervjuż xi kollok? Il-proċess huwa wieħed ta' ħafna karti, ħafna affarijiet, għandek ukoll li tgħaddi minn kors, tmur ukoll għandi l-psikologu, għandek ħafna affarijiet li tittamel. Li dawn l-affarijiet il-ġurnata dak iż-żmien tarhom żejda. Tarhom ħafna tgħid imma biex ikolli tarbija jiena mal fejn għaddi minn dar iskrutinju. Imma huwa proċess li tisjex dan fuq kollox qegħdin jofdawlek ħajja ta' bniedem f'idejk. Qed tifhimni? Ma nerġa' ngħidlek, proċess twil li dak iż-żmien kont nara jikraħ, mhux ħin imbagħad kelli Nina f'idejja.
Nerġan għaddi minn dak il-proċess kollu biex ikolli n-nina. Il-ġurnata l-iltqajtu l-Indija anti n-nina, żgur kienet ġurnata emozjonanti. Ħafna, ma stajt norqot, lejlit ma stajt norqot, l-ewwel 24 siegħa tivvjaġġa, mbagħad wasalt taf tgħid qiegħda ftit kilometri l bot minnha. Ma stajtx norqot ma tfirodux inqom ħafna ħafna emozzjonijiet. U xin wasalt fil-post u ntqajt mad-direttur tal-orfanatrofju, social worker tagħha. Mbagħad xi ntħalt fil-kamra fejn kienet ima xi tfal oħra. Xin rajt emmek żgħira żgħira fejn it-tfal. Taf kif xaħin jisu xawel kiesaħ. Mbagħad xi naqalula biex għalula għajtula biex tiġi għandi u għamet u ġit lejja. Issa mara żgħira. Eżatt. Xin bdejt nara lilha b'saħħitha ħafna jekk ġifieri bħala karattru sot, aqas ta' ma rridx illi ngerrixha u nikbi sejna mhix xejn nikbi. Żammejt ħafna imma mbagħad resqet lejja hekk minn mod il-mod. Mbagħad bdejt inkellimha, mbagħad xi naqa' n-naqta' miegħi u bdejna u nilagħbu niċċajtaw. Mill-ewwel bdejtu titkellmu bil-Malti inti. Jiena mal-ewwel bil-Malti għax kemm il-Malti u kemm l-Ingliż għalija kienu tnejn huma ġodda. U bdejt inkellimha bil-Malti lum il-ġurnata ġifieri tifhem kollox. Fifti żmien għandi tal-met tifimni, klim tgħid, ġifieri mhux qed ngħidlek li nagħmlu conversations ta' ma. Mismani, laqas li kieku hija tifla Maltija ma tifla ta' tliet snin moħħa tagħmel. Tifimni, ġifieri ma niftehmu u jgħid ma l-ewwel bondet miegħi u huma kienu preparaw ħafna. Ġifieri hemmhekk meta bdew jisaqsuha jien minn jien bdejt tgħidhom il-mami. Ġifri anke minn hemmhekk isir lhom ċertu preparament. Preparaw ħafna ħafna. L-itfal, żgur li minn jaf kif tlajt bagalja pakkjata l-Indija għalija. Ma nuk li kien. Għaliex? Għax ġifri għax kollha li tellajt kienu gwar u għalija. Kollha kienu gbar li tellajt. Ufimni, ma tista' kbar, ma kelli bżonn xi ħwejjeġ hemmhekk. U ma ifimni, tiġab dit tintela ta' miegħi ma tantx iddu. Polet, nhar l-erba' kien l-ewwel miliet tagħna. Irnexxielek iżżomm li ma tiftaħx ir-rigali tal-miliet jew fetta. Ir-rigali eżempju taħt il-Christmas tree kien hemm tentazzjoni li tiftaħhom. Ma tifil nida ifindi ma tafx x'inhuwa Christmas. Kien l-ewwel veru sens tal-kelma. Ċira qaddu ma tafx x'inhuwa Christmas, ma tgħidx iwa raċċa ħaġa u ħaġa oħra. U kien ħobb kollox tradizzjonali taf kif u kollox low profile. U l-miliet qattajnieh flimkien familja, ġew xi tsijiet. Għandi kurzita biex inkun naf nina u Zeus kif huma sejrin flimkien. Zeus huwa l-kelb ta' Apollet. Zeus, mela, malli wasalna kien problema kbira. Għaddejt ngħid hija issa għaddejt minn da kollu. Wasalta u t-tifla mhux se taċċetta l-kelb. X'kienet il-problema? Ma hi ħani għax jiena l-kelb tiegħi nsert ta' daqsxejn goff, daqsxejn storbjus, jifraħ ħafna. Allura taraħ jaqbeż minn l-oħra. U ħasada. U dejni Marija, kissa kif ħan għamil. Jina l-kelb dejjem maħna, jina l-kelb għatma laqat filtu ġo kamra, laqat ħallejtu barra, dejjem maħna. U għamilna dawk il-jum eżempju xin kienet torqot kon noħorġu ħdejja, ħalli xomma, għaxi ma stajx għamil bħal meta mara kella tarbija u l-missir jow iċaħat xalħu għiex tal-bejbi ħdej. Allura jina kon meta kienet kurriqda kon noħorġ il-kelb, jgħot iċomma għat ma għamil għalija. U eżempju kien joqgħod taħt fejn kienet tkun rieqda hi. U ma tlahom ikun jgħidla ma l-bikja rridu ngħaddu minnha ħalli. Sabiex jibdew jagħmlu kuntatt mhux vera. U mbagħad bdejna nilagħbu nwaddbu l-affarijiet u jiġibulna. U fi żmien ġimgħa għamilna ħbieb. Issa spiċċajna b'Zeus miskin b'Nina. Min jaf kemm jieħu paċenzja biha. Ħafna. Għaliex tagħmel Nina. Għax eżempju jkun rieqed tmur tqajmu. Jien naf. Eżempju ma nafx taħseb hi. Jekk tittorih xi ħaġa tmur ma wiċċu, qiegħda mill-lowhek. Qiegħda żej bil ukoll. Il-mod! U hu jħassra flendlu jibda jaqbeż. U daqsxejn żgħira, allura nibda ngħid. Imma le li ħaj jkunu nseparablu somm ħobżaw sikkejn. Tiġa hekk, u eżempju naf tqumu tibda tikbir rabja miegħi. Issa qed tagħmilha xi ħaġa inti. Eżatti. Jew inkella eżempju kienet fuq is-sufan. Għasnaf minn beda jċajta maħħa, marru r-rabja mijaw. Biex pal speċi. Dik diktana. Polet, minn jafka meta waqfu knis barra u jkelmukom nis. Jina, id-dan jidlom minn jaf xie għaddi minn moħnina. Għalix. Għax kull fej jimmorru minn minn duġejna waqfuna minn jt kelli, minn jajt il-abisima, u nibda nimmaġu ditejt, daw kif jafuni. Kif kull ħat jafni. Eżaw, kull fej jimmorru di jisal papa sejra jekk kull ħat iġejna. U xie kommentaw l-ek n-nis?
U kemmi ħelwa u god proset u min jifraħlek. Is-saqsuk dwar il-proċess, immaġina u tal-adozzjoni. Is-sib affarijiet, is-sib minn kollox li jgħidulek. Għaliex? U xifimni, kien hemm minn feraħli u kien hemm minn qalli eżempju għar is-sarabbija sew. U ejja, veru. Nisma, ma naħsibx li jgħidulek b'intenzjoni. Imma jien qatt ma mort nara xi ħadd li kellu sarbija. U ngħidlu s-sarabbija sew. Imma ħadejlek xi kultant li jiġri huwa lin-nies hemm barra, ovvjament mhux in-nies kollha, ta' ċertu nies, minħabba li jiltaqgħu magħna ta' kuljum iħossu li jafuna sew ikollhom ċertu konfidenza. Wkoll kabbarija u ġvera, però bl-ebda tip ta' ħażen ta' mejja. Imma xorta kien ħin ngħid. Tiġi ftiegħek. Jien għawniex dik il-persuna biss li niċċajta u forsi fejn laqgħet laqgħet u ħabat ħabat. Kieku jien persuna fejn laqgħet u laqgħet ħabat żgur ma kontx nasal għal dan il-pass. Paul, ngħidna dalwaqt tibda skola. Ija, meta nimmaġina fifrar, ma tinni lotti. Ħafna ġenituri jgħidu li l-ewwel ġurnata tiġa t-emozjona ruħek. Għax qed tista' immaġina li rrid nitlaqgħu nħall. Ma nafx għax issa x'kien ħaslu għaliha. Għax ġieli eżempju li nibda nibda tit morru l-iskola, morru kien hemm it-tfal u nilagħbu. Jew se ntendi ma nafx kemm. Mhux qed tirreża. Mhux qed tirreża x'qed ngħidu u jisni nibda ngħid taħseb li forsi ħadd jerġa' tispiċċa. U le. Kamma ħafna mistoqsijiet ġo moħħok. Illi m'għandix għandu nista x'kien tmur, nagħmel għaġeb jiena u tidħol isa mara u jisu qatt ma ġara xejn. Tfal tiegħi m'għandix, però nismagħhom dejjem jgħidu li l-ewwel ġurnata li jieħdu tfal kulħadd jasar naqal l-isponos. Jiġifieri l-ewwel darba li jieħduhom l-iskola tfal għal kulħadd tkun naqra diffiċli. U ħafna jgħidu li jgħodu jistennew eżempju wara t-tieqa biex jisimgħu jaraw x'se jagħmlu tfal eċetera. Karazzu kif qed narah tanina u ġodda naħseb il għax jidħol ħafna tfal jintendi dejjem. Ġieli u rejta filmati tiegħek eżempju. U x'se tkun ir-reazzjoni tagħha? Ġieli daħqet bija u ġieli tgħid li ħanara u eżempju kna xi ħaġa, eżempju nhar realizzat tgħid il-mami. Anke meta tara li l-għan nifisa tgħid. Żgur, vera. Polet, jiena ngħidlek proset ovvjament ta' dan il-pass hekk matur li għamilt. Nawguralkom ovvjament sena 2020 mill-isba għandek sena sabiħa quddiemek nagħlqu sena 2019 ħata laqabel kbir u ħadd tiftaw oħra ħafna ikbar, kuraġġ ejja għall-frar u dik l-ewwel ġurnata biss kun naqrek. Tissetilja. Għandek ftit rigal iżgħar għalik għal Zeus u għal Nina. Ħanibdew bir-rigal ta' Zeus għax grazzi għal Royal Canin. Għandna pet food għal Zeus, żgur li huwa rigal apprezzat minn Zeus, kull kelb uħob likel u Zeus ovvjament ma jonqos li uħob likel u koll iġveri l-lum la titħlu inti u nina ħajferfer naqra dembuk tar mis-soltu għax ħatmur borza pet food Royal Canin miegħek id-dar. Grazzi għal Early Learning Center għal Nina u għalik ħajkolkom naqra Christmas Shopping Extended għax tistgħu tmorru f'wieħed mill-ħwienet tagħhom u tażlu ftit toys għal Nina, trid tara li joġbu lilek ukoll poletta żgur li ser tużawhom it-tnejn flimkien huwa ħin tajjeb ħafna li tqattaw flimkien u tilagħbu. Grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini sabiex dejjem ta' fronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni, kif ukoll grazzi għal Red Elmar għalik għandna diversi prodotti Red Elmar. Red Elmar frott il-baħar tal-aqwa kwalità, żgur li ser tażel riċetti ideali fil-ħajja tiegħek ta' kuljum sabiex tuża dawn il-prodotti. Grazzi għal Costa Coffee, għalik għandna coffee break li tista' tażel li tieħdu wara li tmur shopping jew kella forsi fil-weekend meta tkun qegħdin idduru inti unina. Grazzi għal Benesser Spa, għalik għandna diversi trattamenti sabiex tirrilassaw tqatta' ftit ħin hekk relaxed forsi fil-weekend jien naf meta jkollok xi weekend naqa' kwieta, issib xi babysitter manina u tmur naqra inti issib ftit ħin għalik innifsek. Grazzi Polet u sena tajba. Lila u koll. Grazzi. Ħamur għal waqfa zejra ta' riklami, niġu l-ura u jkompli prime time pa' mek. Prime time. Et iġi mossal lilkom b'mod esklusiv. Grazzi għal. Aspirina C. Valda Pastels. Nilaqom l-ura għal-prime time, nfakkarkom li din il-ġimma prime time mit-nejn sal-ġimma sejr nospita mistidna li għal-jom s-sena 2019 kienet wahda indimentikabli wahda li mmarkatom bisħiħ. Għada, fit-8 u kwart ser nerġan kun qiegħed hawnhekk b'edizzjoni oħra ta' prime time, mi jajser ikolli l-kantanta Zazua Michela, kienet sena ovvjament żgur li ma ser trinsaqat fejrat l-ikbar ħolma tagħha issir realtà dik li tidħol fl-industrija tal-mużika rappreżentat lil Malta wkoll fil-Eurovision iktar kmieni din is-sena niltaqgħu ma' Michela.
għada fit 8 u kwart waqt primetime, pero jiena nkun qiegħed hawnhekk ukoll fl-erba' u kwart għada għall-edizzjoni ta' primetime preview. Nfakkarkom jekk intom tixtiequ tilabu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub sabiex terbħu l-jackpot tagħna fi Fiu il-Enemed, tridu tibgħatu SMS fuq in-numru 5061-21-00. Jien minn hawnhekk ser ikolli nsellmilkom għax ma fadlenniex ħin għad-dispożizzjoni tagħna ngħid grazzi lil Marks & Spencer kif ukoll lill-Aldo li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ għal dan il-programm u niltaqa' magħkom għada sa dan tanixqilkom il-kumplement tas-serata tajba. Ciao. Prime time. Et iġi mossal lilkom grazzi għal Aspirina C. Valda Pastels. New Santa Teca. At Continental Cars. Early Learning Center. Sinsara Malta. Gilda. Richmond. Redelma. Tonin Casa, exclusively available at Dino Fino Home. Candy at V. De Mayo. Prime time. You ringrazia, Lil. Orienta. Costa Coffee. Jennifer Demek, the makeup artist. Lego graphics signs. No.